Inselmilkom jiena Karl Xkembri nilqakom għal-raba episodju tal-podcast Antenni Suspettużi, poddati mal-awturi ta' żmienna jiġġub lilkom minn PEN Malta, l-organizzazzjoni tal-kittiba, ġurnalisti, pubblikaturi, artisti u attivisti favur il-libertà tal-kelma. Illum se niltaqgħu ma' awtriċi li kitbet tant kodba f'tant ġeneri u għal-udjenzi tant varji li diffiċli niddeskrivija f'sentenza waħda. Ħanejt biss li jiena verament inħoss li jeħtieġ li nisimgħu iżjed dwar Rita Saliba u għalhekk illum hija l-mistiedna tagħna. Grazzi Rita talli ingħaqadt magħna. Grazzi lilek tal-istedina, Karl. Rita, jiena ninsab Nairobi fejn ngħixu nqatta ħafna mill-ħin tiegħi, inti fejn tinsab? Insab San Ġwan, id-dar tiegħi, hawn daqsxejn kwiet għax m'hawnx krejnijiet illum, ħabat tajjeb li l-ħadd l-intervista. Fejn ngħix? Id-dar fejn nikteb. Ħafna drabi. Fejn tikteb? U kif tikteb inti? Kif naħseb f'kull post fi kafeteriji ktibt. Fil-trek ta' atletika barra Malta ktibt. Ifhem, jiena dejjem ikolli insib dik ir-rokna l-għonet meta jkollok il-familja diffiċli biex ikollok ir-rokna tiegħek. Għax tittaqsam ma' ħadd ieħor. U dejjem ngħid jiena ma rridx insib skuża għax m'għandix ċans jew għax m'għandix post. Jekk rid naqbad nagħmel xi ħaġa għandi dik in-notebook dejjem miegħi u nħażżis. U nikteb innizzel għalija kien kun qed inniżżel idea wkoll għalija qed naħdem, nkun ili naħseb fuqha. U ġieli ikolli ftit ħin anke fil-karozza ktibt ħadd min wassal it-tfal il-privatijiet meta jibdew dak iżmin l-adolescenza u wassalni law. Flok noqgħod ninnervja fil-karozza ntektek fuq il-steering. Ġieli ktibt hemmhekk ukoll. Ġifieri inti waħda minn dawk li taħtaf kull minuta li jkollok biex tikteb bażikament. Ikolli naħseb, ikollok tadatta fil-ħajja hawn. Dan interessanti għax iġibni għall-mistoqsija li kienet diġà f'moħħi li inti bdejt tippubblika tard. Put you to start fajtek. U ma kontx naf jekkux għaliex bdejt tikteb tard jew minħabba il-commitments tal-familja, kont qed trabbi tfal, tista' tispjegana x'waslek daqshekk tard fil-pubblikazzjoni anki jekk jidher li kont diġà tikteb qabel, jiġifieri x'ġara hemm. Mela, mindu kont żgħira jisu kelli dik dejjem kien hemm il-ħajra li nikteb, issa jew forsi għax dak iż-żmien il-kodba ma kienux attrajenti, kont nkun għand in-nanna tisma' l-rakkont u dejjem iġebdu. Id-djar mimlin kodba, d-dar tagħna, d-dar tan-nanna kien hemm it-tziet għadhom qed jistudjaw imma ġieli taqrajt u kont inkun ferħana x'qrajt xi ħaġa tal-kbar. U dejjem rid l-istejjer tiegħi imma kien hemm encyclopedia vera interessanti għandha ta' Brer Rabbit, ma nafx da żmien politically incorrect jgħidulhom ċerti affarijiet għax issemmew xi karattru li jkun għażin, imma kien affaxxinani. Bdejt inħażżis. Ma kontx naf il-kliem kollha ta' żgħira ħafna kont ankampinġi. Dejjem ituni l-karti u dejjem inħażżis. Inti minn dejjem kont f'din id-dinja ta' kitba u li tivvinta l-istejjer, però għalija dik xi ħaġa. Mela x'ġara naħseb fl-erbajnijiet tiegħek kemm kellek meta ppubblikajt l-ewwel kodba tiegħek? Fuq it-tletinijiet, imbagħad ifhem ġieli bagħad tal xi fuq xi rivista tkun jew rivista tal-Knisja jridu xi sottomissjoni ta' stejjer u jintgħażlu. Imbagħad ħadd kors bil-ħaq kont ta' kitba kreattiva, naħseb tiftakarni Karl. Konna ħadni flimkien, żgur niftakar, konna ħadna kors fi kitba għat-tfal, kien dwar il-kitba għat-tfal, kien kors tajjeb ħafna. Ġeneri joġobni ħafna, kien hemm ħafna nies minn ħafna xogħlijiet differenti, etajiet differenti, imma ħassejtni vera f'posti. U bdew jiġu stedini tal-konkorsi, u l-ewwel konkors kien dak tip ta' kitba tfal. U sottomettejtu, mbagħad meta beda l-proċess, orrajt irbaħt konna xi tlieta. U rridu joħorġu kodba, kienet inizjattiva ta' wieħed mill-pubblikaturi. Hemmhekk bdiet avventura oħra, inti trid tikkomunika.
Hemm il-qarrej in-naħa l-oħra, tibda tara l-illustrazzjoni ta' tfal. Ġifieri kienet l-ewwel darba li isu kellek array li qed tikteb għalih. Jew għalih. Eżatt, u il-fatt li għandek ġurija u tawk il-kummenti, mela ġie Mm. evalwat dax-xogħol, mela jiswa xi ħaġa, mhux sempliċement ħolm jew tħarbix li jiena rrid nintilef dinja oħra. Li ntlift vera ntlift għax dak il-ħin mhux ninżel għal-livell ta' tfal, insir tfal għax dik il-ħaġa li tajt tinżel għal-livell nara daqsxejn mhix ġusta għax tfal huma nies intelligenti u ħafna drabi jindunaw b'affarijiet aktar milli jindunaw l-adulti. Il-ġeneru tal-adolescenti l-istess kien ktieb meta ktibt Tinżel ix-xemx l-ewwel romanz tiegħi għall-adolescenti li jkun qisu crossover anke l-kbar jistgħu jeqrawh. Ukoll kien konkors li kien daqsxejn aktar impenjattiv għax f'xi 3 xhur ridna nagħmlu ċertu ammont ta' kliem. Imma l-istess infexxejt nikteb. Dak iż-żmien anke jien tfal tiegħi kienu adolescenti allura speċi kienet dinja li sirt nafa sew. U l-importanti li jiena tħadbrom diplom ħadd ma jafni qed issa nara kif immur fih dan. Qisu iktar bħala eżerċizzju x'inha rebaħ il-premju għarrejt tieħu gostu. Imma mbagħad tibda jiddalu ġieħ l-editjar. Rita, naħseb punt li ġili għamilt inti wkoll f'kitbiet u intervisti differenti illi ġili qed kemm Malta huwa nieqes dan is-sens ta' appraisal ta' li wieħed jaqra x-xogħol tiegħek u jtik feedback, kummenti, review, kritika li ssiba utli. Kemm tħossu dan in-nuqqas ħlief f'konkorsi u meta jkollok ġurija tħoss li huwa waħda mill-problemi li għandna għall-kittieba Maltin? No problema kbira għax m'għandniex kritiċi letterari. Issa jew nixtieq kultant ngħid min jaf kieku jinħoloq kors. Jisu kulħadd jaf il xulxin, meta tidħol f'konkors b'num diplom ma jafek. Naħseb iktar dik milli għax m'għandniex kritiċi letterari għax jigradwaw pjuttost. Eżatt, kull sena fil-Malti u fil-letteratura. Biex jagħmlu li reċenzjoni rid ngħid il xi ħabib jew ħabiba tiegħi. U tibża li tweġġani dik. U law maħbib iridu għalihom il-ħbiberija aktar importanti milli jiktbu review. Għalhekk iwarru għandhom. Imma meta kien nom diplom bdejt nagħmel kuraġġ, orrajt, mela hemmhekk għandi bżonn nirranġa iktar, mela inti tibda tikberu ma' kull biċċa xogħol. Dejjem qed titgħallem qatt ma tafx biżżejjed għax ma' kull biċċa xogħol insiba dik ngħid ma' kemm baqalix nitgħallem, kemm baqalix naqdef. Ikun hemm sfidi u Jiena qed nieħu gost nisimgħek tgħidlek għax inti tgħid li baqalek x'taqdef, imma daqs kemm dift int minn ġeneru għal ieħor, minn udjenza għall oħra li jimpressjonani, ġifieri ovvjament inti inkwetata bis-sew fuq il-kwalità, però il-ġener li taqbes inti minnhom, ġifieri qed nitkellmu minn kellek minn picture books, kodba tfal, kodba żgħażagħ, kodba l-kbar, il-mikrostorja, il-flash fiction li rrid nitlu fiha, però għandek anki poeżiji u issa romanz, thriller. Ġifieri x'jonqos tikteb inti u kif taqbes minn ġeneru għal ieħor b'tant ħeffa? Naħseb kieku nikteb ġeneru wieħed kieku niddejjaq. Nispiċċa jew inġebbet jew indum nikteb. Dak il-ħin vera tiġini enerġija, nkun rrid meta nlesti storja jew novella rrid inlestija dak il-ħin vera nħalliha toqgħod dejjem hemm xtirfina. Imma il-ħsieb qisu nibża li jaħrabli. Inkun ili ta' naħseb fiha, ġifieri naf li ħaniktub novella fuq dak is-suġġett. L-ewwel nett jekk ma naf xejn fuq is-suġġett inħossni preżuntuża, allura jew irid infittex. Jekk suġġetti nkun nafu sew inħossni komda iva u naħseb nidħol fiha ħafna aktar l-istorja. Il-fatt li nikteb għat-tfal, forsi l-udjenzi li nagħmilha magħhom għax jien f'ħajti għamilt ħafna xorti fl-isports li tlaqgħu ma' ħafna nies differenti minnek li hemm min itiggost, hemm min ikun tittajru minn quddiemek imma dik il-parti dak huwa training wara kollox.
Naħseb it-training jgħinek ħafna. U kien hemm kumment darba minnhom ta' master li provajt ħafna disċiplini sportivi u minn fitness, minn atletika, minn netball. Dejjem nipprova, forsi l-kidba l-istess ġiet ukoll li dejjem rid naqbel ħaġa l-oħra, dejjem jisni rrid sfida f'ħajti. Ħan nifukaw waħda fuq il-mikrostorja li inti pjuttost pioniera ta' din f'Malta. Hija trend li l-għaddejja għal 20 ta' snin daw l-aħħar isu 20 sena fil-bqija tad-dinja magħrufa bħala flash fiction fejn inti għandek stejjer ta' madwar 100 kelma more or less illi fihom tgħid storja. Huwa ġeneru qasir, huwa ġeneru konċis immens, naħseb jirrikjedi disċiplina kbira u għandek l-element ta' sorpriża fl-aħħar, ġifieri l-aħħar ġiex sentenzi ħafna midrabi jibdlu kollox ta' taħt fuq. Inti f'100 kelma, ftit jew f'100 kelma, isek issetjajt din l-isfida li lek innifsek li ħriġ ta' f'mill-inqas ġiex kodba li naf. X'tgħidilna ftit fuq dan il-ġeneru li jaffaxxinak daqstant? ħafna jaffaxxinani. L-ewwel nett qegħdin ngħixu f'dinja li anke tidħol f'portal sal-aħbarijiet tidħol filgħodu fl-ofsinhar flaxija ħadd jinbidlu. Nibda ngħid imsiken dal-ġurnalisti jridu ara x'ħajja maġla anke aħna l-istejjer madwarna jisu ħadd m'għandu paċenzja. Però dak l-istorja kulħadd tirida, anke tgħaddi minn ħdej billboard qed tara storja. Persuna qed tgħaddilek messaġġ. 50 sekondi. Waqt li qed issuq. U daw l-istejjer hekk narhom nibża li l-istejjer qed jaħarbulna minn idejna, anke sempliċement mur supermarket u laqas ġnun. Jitfa' fit-trolli u inti mingħajr ma trid qed diġà għandek stampa ta' dak il-karattru ta' quddiemek x'ħajja qed jgħix. Imma mhux li hemm it-tul. Issa għaddin tista' jmissniena mbagħad hemm ta' warajja. U daw l-ewwel kienet inizjattiva ta' Dr. George Mallija li rid jiġbor xi stejjer. Jien kont għaddejja minn perjodu li ma kontx qed nikteb ħafna, tajjeb nipprova. U jienu nikteb l-ewwel waħda jibdew ġejjin idea tal-oħrajn. Xorta trid taħdem ħafna, jgħidlek trid taħdem ħafna iktar għax titażel il-kliem. Ma trix titħaq bil-qarrejja inti trid tistorja fit-totalità tagħha. Jekk hemm huwa ġeneru li jaffaxxinani wkoll bħala ġurnalista illi training tiegħi kien il-konċiżjoni u nista' nara kif taħkem inti dan il-ġeneru kemm taħkmu tajjeb. Naħseb huwa wieħed mill-ġeneri li inti unika fihom fil-kitba Maltija u li m'intix rikonoxxuta biżżejjed biex inkun onest. Jinteressani wkoll kemm f'ħafna minn dawn l-istejjer tiegħek il-protagonisti jew narraturi jew karattri li titfalna fil-foreground ħafna midrabi huma nisa. Din hija deċiżjoni konxja jew tiġri b'inċident? Le, ta' mhix konxja għax fil-fatt imbagħad nagħmel ħafna sforz biex nidħol ġo karattru ta' raġel. Jiena nikteb għal kulħadd. Forsi tiġi naturali li nikteb b'vuċi ta' mara, imma hemm xi waħdiet li nidħol vuċi ta' raġel min jaf fid-dinja l-oħra kif qed tarani. Jew kif qed tarahom. Il-kurjuż mhux biss li għandek in-nisa imma li ħafna minnhom jew bosta għandhom ċerta ħażen, mhumiex nisa innoċenti. Hemm kattiverja u anke kattiverja fit-tfal. Biss natlaqna minn dak ir-romanzi u dak l-istejjer ta' kollox jispiċċa tajjeb dik qed tagħmel ħafna ġid. Il-karattri tant huma komplessi anke fin-nies. Anke twist fil-karattru stess. Ġieli affarijiet ma tistennihomx minn persuna jew minn persuna ta' ċerta pożizzjoni ħanajtek. Imma min jaf x'intalaq il-bib tad-dar dik x'ħajja qed tgħix wara. Jew xi ħsibijiet għandha, anke ċerta inġustizzi li jsiru fuqek naħseb ta' tgħaddihom il-ħadd ieħor b'xi mod jien.
Le, il-bniedem naħseb li hu kumpless ħafna. Però ma rrid f'daw il-mikrostejjer ma xtaqx indaħħal ħafna anke diskrizzjonijiet għadt il-bot minnhom. Kultant it-twist tiġi weħida u kultant ikolli twist f'moħħi wkoll. Alla dwar it-twist, għax it-twist hija element tant importanti u kwistjoni wkoll ta' ritmu fis-storja daqstant qasira. Kif tasal għalihom? Kif x'inhi il-formula maġika tiegħek? Inti taf minn qabel u timxi blura, speċi ta' kif tasal għalihom? Għandek ċerta twist impeccabbli ġifieri. Kultant ikolli nimxi blura u kultant qisu l-ironija tal-ħajja tittieħu daqsxejn l-affarijiet biċċajt fid-dinja. F'anke f'sitwazzjoni serja u mingħajr ma trid forsi black humor ta' wkoll. Mingħajr ma trid titwaqqa xi ħaġa ċajt, allura dik it-twist jew tkun f'moħħi jew tiġi weħida jew ġieli nispiċċa storja ngħid kemm blend di. Nħalliha toqgħod ma xi nerġa' ndur fuqha mingħajr ma trid isek titħaq bik innifsek hekk. Le fihom naqra xogħol, mhux ħażin. Huwa wkoll ġeneru riskjus illi jew iġġibha tajba jew nkella vera kif qed int tkun at best tkun blend. Ma rridx ngħid ħanaqqat mija għall-iskop li għandi rid nażel l-aħjar mija għax fil-folder għandi ħafna iżjed. Jekk jien stess qed niddejjaq naqra storja ħseb wara lill-qarrej. Ma rridx noqgħod nuri kemm jien brava b'espressjoni idiomatiċi li mbagħad ma twassal għal imkien l-istorja hemm minnhom open-ended għax wara kollox mhux kull sitwazzjoni fil-ħajja tissolva u mhux kulħadd ħajkollu grazzja miegħek, jiġifieri mhux ħadd tispiċċa titgħannaq ma' min diġġiliet jew hekk, ma u daw ironikament għenuni fil-kitba aktar fit-tul. Għax bdejt ninnota ma kemm nużaw kliem żejjed aħna meta nikdbu. Ġieli issa jew forsi għax il-ħajja maġla u dejjem irid inlaħħaq. Illum avolja l-tfal kibru u telqu minn hawn mbagħad titlaħħaq mal li telqu. Għax ikollhom il-familja tagħhom. Jiena nibda nikber allura l-ħin jibda jonqosli. Marita, biex immur għallijiet qabel inti, il-feedback tiegħek. Min huma s-sounding boards tiegħek meta tispiċċa storja u qed taħseb li tippubblika? Fejn tmur għal dak il-feedback? L-ewwel guinea pigs raġel u tfal. Meta kienu jkunu waw ngħid ma kif narah qed iħares minn fuq il-kartal fuq it-television ngħid mela mhix tajba. Tlift l-interess. Għall-ewwel ma setax kien daqsxejn diffiċli biex jidhrom imma kemm qasira. Imma meta xi ħaġa toġbu. Iva, jew isaqsini isma' imma dik ġara ngħid mela mhix ċara. L-qarrej irid iċċarezza. All right, ma nħobbx nagħti bli marfa, l-qarrej huwa intelligenti wkoll. Imma l-ewwel reazzjoni tiegħu eħe, u mbagħad meta nlestihom irid ngħaddihom il xi ħadd bħala editjar. U ġieli ngħidulhom isma' jekk hemm xi waħda mhix daqshekk b'saħħitha jew hekk tiddejqux tgħiduli isma' neħħuili di. Nitfaħħa fil-folder ma narmi xejn ta' iva. Ma narmi xejn għax jew nibdilha kollha. Mill-aħħar ġabra tiegħi ta' dbajja ta' xemx. U stejjer oħra d-dell. Mhux bħalissa d-dell qed nikteb. Mingħajr ma ninsa. Wedni li joħodni miegħu fuq id-dajsa fit-tmiem il-ġimgħa. Issa li l-baħar ikkalma. Iċċassajt lejn l-ilma. Li satar fil-jum kompla jiskura u jostor wedi oħra li qatt ma twettqu. Iċ-ċafċifa tal-ilma mal-blatt fiet il-ħamba għaddejja, id-diskors minn taħt l-ilsin ta' min xtaq jitkixxef, jew min kellu xi teorija għall-għajbien tiegħu. Ma bdejtx naraħ li f'dellijiet għaddejjin madwari. Xi ħadd dawwar li jagħta fuq spallejja u mexxieni lil mixtajta. Ħarist tal-aħħar darba li nwiċċ l-ilma. Nistenna li jitlobni maħfra. Nisimgħu mqar darba jgħidli tispjaċih li għal darb'oħra ma żammx kelmtu. Għal-ġimgħa sħiħa baqgħu għaddejjin għandi rjuż baxxuta għal mewġ iswed, bħal mewġ iswed. Il-ħna jfesslu kliem ta' faraġ f'widnejja u ċuħ tħassruni. Xi ħadd niżel ma' ġenbi jgħidli biex niftakar il-mumenti sbieħ li għaddejt ma' żewġi.
dawk li jafuh mill-qrib ġew b'xoftejjem marsusin, għajnihom lejn l-art, selmuli u ħarġu lura, ikomplu bħajjithom. Ommi baqgħet miegħi, u ma nafx ħin torqod jew tqum, nismagħha ġejja u sejra ħdejn sotti u toħodli lura l-ikel mhux mimsus li nħalli fuq il-komodina. Tgħidli nieħu ħsieb saħħti, li għad irrid infieq, li l-ġieħ jaf jieħu xhur biex jgħaddi, anke snin. Inġebbet il-kmiem twal tal-piġama l-isfel. Xejn toħroġ minn kamarti nikxef dirajja. Ommi ma tafx li d-benġil diġà beda jiċċara. Għaliex għażilt in-nadi, Rita? Għax hija perċezzjoni meta tiġi traġedja kulħadd l-ewwel furur u nitħassru. Imma hemmhekk hemm storja oħra moħbija ta' violenza domestika li ħafna minnhom huma moħbijin. Ħafna mill-eroj aħna ma nafux ħajja moħbija hemm. U tant qed isiru nafx qed nixxukjaw ruħna u fl-istess ħin ninsew malajr. Jerġa' jiġi wara ftit xhur jerġa' jiġi xokk ieħor. Ngħidlu li ħanagħmlu ħafna affarijiet u vera protesti jgħinu u x'naf imma min jaf kemm hawn minnhom. Għandek storja oħra qasira id-difna dik wkoll fuq. li pjuttost ixxokkjatni għax għandek it-twist vera ħallejtu lejn l-aħħar b'timing impeccabbli. Again, għandek il-perċezzjoni ta' xi ħadd li huwa twajjeb anzi eroj u fil-verità jew ma nafux il-verità, ma li hemm tant misteri moħbija, tant anka abbuż u violenza moħbija. Dik hija xi ħaġa li tikteb pjuttost ħafna dwar inti. Kemm tinkwetak fis-soċjetà Maltija din ir-realtà? Ħafna tinkwetani u aktar qed insiru aktar individwalisti. Issa spiċċat dik il-komunità magħluqa għax kultant kont innotaj jiena forsi ġejja minn raħal f'raħal żejr ma tissugrax tagħmel ċerti affarijiet jew kulħadd isir jaf. Anke sempliċiment tajjaċ għax jisimgħuk. Illum ma baqax dik. Illum Kien hemm però ukoll is-sens ta' omertà, le? Dak iż-żmien kien hemm is-sens ta' omertà. Eżatt. Imma qed insiru iktar ma nafx, min jaf jien ġieli npoġġi saqajja fiż-żarbun ta' min pereżempju isma' jekk nisma' wara twerżaq. Naħseb x'ħammur nirrapporta jien qed nisma' xi għajjat, naf x'qed jiġri hemmhekk. Tant ma nafux il-xulxin u tant sirna maqtuwajn li ċerti abbużi faċli jsiru. U qed beżżani din li jsu kulħadd. Ma nafx, ninsew. Fuq livell iżjed sistematiku u istituzzjonali qed tara tidher li għandek frustrazzjoni li l-istituzzjonijiet mhumiex jirrispondu għal din ir-realtà. Hija ħafna għandi frustrazzjoni. Kemm isiru Semmejt inċidenti li jibqgħu jsiru saru jibqgħu. Fejn? Fejn jinqatlu ommijiet. Aħna sejf. Is-soċjetà ħatgħinek, l-istituzzjonijiet se jgħinuk. Fejn se tmur jekk niġrili xi ħaġa jiena ġiel kont immur nimxi anke fl-4 ta' filgħodu u m'għaddix. Però l-iktar li jinkwetani meta nara każ wara l-ieħor fejn pereżempju l-pulizija kienu jafu, rati kienu jafu li hemm problema f'dar partikolari u ħallewha tikber sa ma ġara l-impensabbli il-vittma inqatlet. Każ wara l-ieħor. 19 darba rrapportat di għand il-pulizija. Kella protezzjoni. Tispjaċini huma. U importanti li inti qed tieħu din anke fid-dinja tal-kitba li tesponi din il-problema kif qed tagħmel. Nista' nagħmel, naħseb inqas nista' nagħmel għax persuna waħda x'tista' tagħmel imma l-kitba
taf twerżaq f'wiċċek. Rita, minna ħal-oħra, biex nieħu daqsxejn il-pożizzjoni tal-avukat tax-xitan, inti irbaħt mill-inqas 3 darbiet fil-konkorsi tal-letteratura taż-żgħażagħ li naf bihom. Kellek Binżuli x-Xemx, Bella Berger u l-Kulur tal-Lellux. U f'kull każ, f'kull ktieb li ktibt, hemm xi tip ta' problema. Għandek il-problema tal-obeżità, il-problema ta' tifel, marit serjament, u hemm il-bullying u tifla li ssir orfni. Isu fejn issa di trend li fejn hemm jitlu żgħażagħ dejjem hemm il-problemi. Din hija kombinazzjoni fil-kitba tiegħek jew isek fejn tidħol kitba żgħażagħ trid titratta xi mod xi tip ta' problema soċjali jew din it-tip ta' perspettiva li ġib miegħek. Ifa hemm affarijiet sbieħ li jsiru fiż-żożija ma jiena ma kinitx faċli ż-żożija tiegħi dik waħda. Forsi kelli ta' affarijiet li kienet kolorita, kelli l-ħbieb, kien hemm affarijiet sbieħ ukoll ma' affarijiet koroħ jiġru kollu, affarijiet koroħ li ma tkunx tista' tifhimhom. Pereżempju, mur fejn ilu żagħżugħ adolescenti il-mewt. Mur fejn jagħmel xi ħadd li sieħbu miet f'ċirkostanzi misterjużi jew bidroga jew mur fehmhom li f'xi ħadd fil-klassi għandek xi ħadd marid serjament ma jistax jagħmel ċerti affarijiet. Ġifieri żgħażagħ jgħaddu minn affarijiet koroħ, forsi jgħinhom jikbru jgħinhom isiru persuni aħjar, imma ma nistgħux noqogħdu kodba taż-żgħażagħ huma kodba l-avventura, l-aħwar x'irnexxielna nagħmlu. Li għandi f'moħħi mhux neċessarjament li tikteb sempliċement storja ta' avventura. Jekk għandek ġifieri li interessani hija minn fejn ġejja din il-perspettiva tiegħek ta' isu żożija hija wkoll problematika. Isu hemm l-element l-idea ta' tifla ssir orfni tmur lura għal Charles Dickens inkitbet ħafna. L-idea ta' tifla ssir orfni naħseb qed beżżani għax qed insiru l-familji qed jiġkienu qed ikun hawn ħafna familji żgħar ta' żewġ persuni biss, ta' single mothers, jekk dilhom tiġrila xi ħaġa. Il-problemi soċjali qed jikbru. Jien forsi għax konna nagħmilha maż-żgħażagħ fl-isport u hekk kienu jitkellmu ħafna mhux li ħajqogħdu jgħidulek ħafna affarijiet, imma inti tinduna anke sempliċement jgħidulek illum ma sibx ħobs id-dar, ma sibx kien xi ħaġa ma sibx ħobs ta' slice id-dar, qed tiġi titrenja b'xejn, inti f'moħħok diġà qed tara l-istampa. Hemm problema oħra. Aħna konna mdorrijin, kollox les dik il-fsiet, għandna il-lunch. Imma u tfal jagħmlu huma l-lunch tal-iskola u żgħażagħ illum l-isfidi li għandhom huma ħafna ikbar. Ma xtaqx nagħmilhom daqshekk skuri għax anke fihom forsi jidħol xi ftit tal-umoriżmu wkoll. Għax iż-żgħażagħ jafu waqgħu sitwazzjoni għaċċajt. Forsi hemm bżonna dik ukoll huma kapers li jkunu iktar ġo grupp, iktar faċli għalihom. Ma naħseb hemm bżonn neħel li l-istorja forsi ddur ma dik is-sitwazzjoni. U xi ġalek tikteb għaż-żgħażagħ anke bqajt tikteb għalihom b'dik l-udjenza f'moħħok. Hija dinja li taffaxxinani għax qed tinbidel brata maġla. Anke l-kliem jinbidel, ċerta kliem li konna ngħidu aħna llum iż-żgħażagħ ifisser mod ieħor u jaf jitħu bik. Tajt xi ħaġa jinfaqgħu jitħu jew jifhmuk doppju sens, pereżempju. U kif taġġorna l-vokabularju tiegħek? Jiena meta kont kelli tfal qed jitrenjaw, kont inwassal mhux lilhom biss fil-karozza, kont niftaħ parantenna daqsix. U jien ma jitkellmu bil-codes. Ma jien kont inkun qed nifhimhom. ċerta problemi, anke sempliċiment wieħed ħassar mal-girlfriend bil-codes kienu jgħidu imma jiena taqbadhom u. U anke ċerta diskors jiena kont mhux kemm inwassalhom biss, jien kont inkun fuq it-trekk ukoll u tisma' taqra għax anke meta kont imur il-librerja nġibilhom il-kodba għax da qatt m'għandhom ċans. U jiena kont ma tiegħi kont iġġib xi kodba tal-adolescenti u
Kun joġbuni, għax taqrom f'nifs. Niftakar anka l-iskola meta bdejt naqra ta' Jacqueline Wilson, dak iż-żmien, kellna l-Jackie kienu jgħidu magħna t-teachers għax dan qed taqraw dal-magazine u kien kollu affarijiet ta' tfajliet u hekk kurzitajiet. Imbagħad meta sirt naf min hi Jacqueline Wilson bdejt naqra l-kotba tal-adolescenti tagħha u l-adolescenti son kullimkien l-istess hawn Malta, l-Ingilterra, illum bil-mezzi tal-medja. Il-programmi tagħhom malajr jaqbdu il-mużika qed taqqa' ġenerazzjonijiet, allura ċerta lingwaġġ qed taqbdu. Ikun hemm ta' lingwaġġ li jkolli nsaqsi, l-ewwel rumanz li tajt lit-tifel, Rami Juli, qolli għax aħna ma nitkellmux hekk. U ħattalija, imma vera kellu raġun. Kien l-ewwel draft u kelli nerġa' nduru, għandu raġun. Allura, inti minn ma tliħħa toqgħod iktar attenta mbagħad għal-lingwaġġ. Tieni l-impressjoni li inti waħda minn dawk illi kull sitwazzjoni li inti esposta liha qed tixroba biex tpoġġiha fil-kitba. Ejja, jien naqra seksika. Ma tantx isni kif nara folla n-nies tarani kwieta hekk ma nkun qed nissindika. Mill-liema strata ta' soċjetà ġejjin. Nibda nimmaġina. Tibda storja ġo moħħi. U kif tiddeċidi li waħda se tkun mikrostorja, oħra se tkun poeżija u oħra se tkun romanza tfal, pereżempju? Romanz tippjanaħ. Romanz ikun ilu ta' jinħema ġo moħħi. Dak Eżol ix-Xemx kien ilu snin għax kont iltqajt ma' dal-karattru ma' dil-marda. Kont għadni l-iskola, kont il-laħwa da, minn gazzetta. Di l-proġerija u tant impressjonawni meta mbagħad daħal l-internet bdejt nidħol YouTube u nara dat-tfal dik l-imħabba li għandhom u l-passjoni li għandhom għal-ħajja u dak iż-żmien kienu jgħixu ftit. Qed nitkellmu fuq tfal morda. Tfal bil-proġerija, tfal morda. Meta ħareġ il-konkors ġietni xi ħaġa naturali, qisu tant kien ilu jiġma da. Orrajt ġibt materjal, għamilt riċerka, kelli kuġinti tabiba tilas fuq dik il-marda u tatni ruxmata. Ma stajx naqrawhom kollha, imma ikollok trid tagħmel riċerka f'romanz. Interessanti da. Il-proċess ta' riċerka, għax inti għandek anka romanzi ieħor OBE u dwar out of body experience li immaġina wkoll kelle. Kif tidħol għalih tal-proċess ta' riċerka, kif tirriċerka inti? L-ewwel qed jiena meta nara xi ħaġa li tinteressani dejjem għandi jew box file jew nitfaġġew l-folders, jekk suġġett ikun jinteressani jiena kelli xjenzi l-iskola dejjem niġma' u anke fuq xi animal stramp u hekk OBE dak kont l-airport u ma sibtx naqra u xtrajt il-Focus għax kont nixtri mill-iskola dan magazzin xjentifiku u kien hemm fuq dawn l-out of body experience u huwa magazzin li jista' jaqra il-lay person, mhux persuna ta' xjenza, u tant interessani u bdejt immur, bdejt niftakar f'dawk li kienu jiġi jgħiduli isma' jiena darba ġrali hekk, Mort oltre, saqsejt in-nies isma' dik ħbieb ta' tiegħi. Tiftakar meta kontatli, tiftakarx dik kombinazzjoni u bdejt niġma' dawn l-esperjenzi, ġifri. Però out of body experience hija skuża it-titlu għax huwa kien fuq stalking il-romanz kollu, imma użajt daw l-esperjenzi fuq ġurnalista qed tagħmel riċerka ta' daw l-esperjenzi biex tasal biex imbagħad spiċċat kienet segwita minn xi ħadd ieħor. Huwa interessanti għax inhu gost nagħmel riċerka x'inkun qed nitgħallem, però toħodlok ħafna iktar fit-tul, jiġifieri ir-romanz ħaddum ma tibdih. Mbagħad once li nibdih naf li jkolli kollox għandi l-materjal, kollox ippjanat. Jekk inkun mitlufa, il-romanz jaqaf nofsu ma nkomplihx. Ma kikolli riċerka u jekk imur fuq il-persuna mur fuq ras il-għajn għax ma nħobbx nidħol għax Google itik ħafna affarijiet. U ma meta qed titkellem ma' persuna għandek l-emozzjonijiet.
Ġifieri inti tibda il-proċess ta' kitba ta' romanz bir-riċerka. L-ewwel tibda bir-riċerka u l-kitba tiġi wara. Dejjem. Aha. Mentri mbagħad għandek il-mikrostorja fejn immaġin għandek anka tista' tibda anka b'vers ġo moħħok bħal meta tibda poeżija. Ideja farka. Poeżija mhux dejjem tiġi meta trid inti. Għax anka poeżija ġieli ddum tilab magħha. Rita, fenomenu ieħor relatat miegħek huwa li inti mhux biss timxi minn ġeneru għal ieħor imma anka minn pubblikatura għal ieħor. Inti ppubblikajt ma' ħafna mill-pubblikaturi Maltin, inklużi l-kbar. Għaliex tagħmel hekk? Xi ġalek tagħmel hekk li flok oħrajn ġeneralment jistikjaw ma' wieħed ikollhom is-sens ta' lejaltà jew ma nafx x'inhi. Għaliex timxi daqstant minn pubblikatura għal ieħor? Il-pubblikaturi wkoll ikollhom il-gosti tagħhom. Ġiet minn il-pubblikaturi li jisma' dawn ma jimxux. Meta bdejt nikteb l-istejjer qosra mort tal-pubblikatur għaliex dawn ma jinbijawx. Ma jiena xtaqt niġbru mbagħad mort tal-pubblikatur u għoġbu ħafna. Forsi ma jkunx l-istil tiegħu jew li forsi jkun iktar intis fuq kodba ta' tfal. Hemm min jgħid li jikkommissjonani vera. U hemm min isma' għandi dal-proġett tidħol għalih jiena ma nistax noqgħod nistenna 4 snin biex nippubblika ktieb. Iż-żmien għaddej minn fuqi jekk naħseb li qbad ma' pubblikatur u għoġbu, però nkun ċara mill-ewwel isma' jogħġbok dan il-manuskritt għax hekk fil-każ jiena intieħi ħadd ieħor nixtieq li jiġi ppubblikat. Għalija l-importanti għax isek teħel jekk sakemm jiġi ppubblikat ktieb ma tkunx komda tibda biċċa xogħol oħra. Almenu ngħid hemm closure, lest, issa moħħi void, ħanibda xi ħaġa oħra. Ma nafx tagħmilli ġdid il-ħaġa imma naħseb u l-fatt li qlibt minn pubblikatur tagħlmek ukoll. Tagħlmek ħafna affarijiet. X'tgħallimt fost l-oħrajn? Tkun umli li inti mhux inti kollox, il-pubblikatur għandu l-problemi tiegħu, għandu l-fonts tiegħu kif jagħmel l-affarijiet. Allura dejjem isma' dan tajjeb nagħmlu hekk. S'issa ma kellix problemi għax anke fuq il-qxur ikkonsultawni ħafna. Jiena l-qxur nixtieq ikolli sehem ħafna fihom. Il-qxur tal-kodba. Anke ġejni kommissjonajt tal-poeżija u tal-mikrostejjer tal-bajja li xi ħadd jagħmilhom li. Allura qrom kien artist, għalli nagħmilhom kif isek batti l-karattru tiegħek. Dbajja tax-xemx użali anke xkora u minn wara l-ħġieġ l-iskema tal-kuluri għalli għax hekk rajthom il-kuluri dawk il-kuluri huma kuluri bħal vjola, għandek id-batija, għandek l-aħdar, hemm il-kalma, hemm il-blu. U kif naqbad skont jogħġobni. Jew nkella ngħidulhom x'nixtieq fuq il-qoxra. U bih ma nisvela sigriet kont jiena. Kont l-Ingilterra ħadd ritratt bit-teddy bear tan-neputija. Se xi teddy bear għandu jisu daħal karattru ġol ktieb ukoll. U dal-pubblikaturi kollha jitrattawk tajjeb, kollha tħossok rispettata minnhom, tista' taħdem magħhom? Iva x'inhu ma noqgħodx lura ngħid li nħoss, naħseb dik li jirrispettawha wkoll. Ngħid x'naħseb hemm problemi u fil-pubblikazzjoni għandhom l-isfidi tagħhom ukoll. U anke mhux billi toħroġ il-ktieb, il-fatt li toħroġ il-ktieb se jiġri wara jrid ikun hemm marketing. Ħafna mill-marketing aħna stess l-awturi stess nagħmluh. Jew jiġu jgħidulek isma' għadni ma sibtux fuq il-xkafef għax m'hawnx kwinek tal-kodba. Allura da min se jaqrah. Kif semmejna qabel il-kritika letterarja jew riċensjonijiet titkarrab biex jagħmlulek reċensjoni, ġifieri il-ktieb għandu ħafna iżjed problemi miegħu. Min ħajkun jafek? Jekk ma jaqrawx il-kodba tiegħek.
Però inti tieni l-impressjoni li tirċivi ħafna wkoll reazzjonijiet jekk mhux neċessarjament kritika jew feedback. Għandek kif inhi dik ir-relazzjoni mal-qarrejja? Jiena nħu gosbi sorpriża ħafna drabi ġiri ikun xi messaġġ li dan forsi ma tafux fid-dinja fiċ-ċriki letterarji li jkun f'xi serata ikunu qarrejja li qraw il-kotba tiegħek jew nkun mixja jiena wiċċi ma tantx jidher fuq stampi jew fuq magazines u mbagħad jgħidli isma' qrajt il-ktieb tiegħek jew jiena għalija dak biżżejjed ma jkunx hemm il-mijiet ma almenu dan fula f'qara xi ħadd imma jkollu daw tal-aħħar tal-mikrostejjer kelli ħafna feedback. U li joġbuhom li ma kunux nies li jaqraw u bis-saħħa ta' daw ħassewhom li qraw storja għax oħra dawn naħseb tibtu mal-nies li ma jħobbux jaqraw fit-tul. U anke għaliex huma tant faċli li jiġu riprodotti fuq il-medja soċjali, ġifieri fuq Facebook faċilment titfa' storja. Bdejt fil-fatt le. Anke li tarhom fuq mobile jew tablet anke tkun jiena meta nsifer tifla Ingilterra kienet tgħidli ma ġib ktieb għax kulħadd jaqraw. Vera, u anke tara tfal konna ngħidilha diġà bit-temma fit-tablet jaqraw ikunu ta'. Aħna isna nara ħafna logħob anke l-baħar jew tmur tikol x'imkien tara għali dispjaċini naraw ħafna tfal jilagħbu fuq it-tablet ikunu. Allura billi kollhom storja żgħira m'għandniex dik il-mentalità qisu illi tagħtihom storja anke fuq medium li jużaw għal affarijiet oħra. Mezzi, illum hawn. Rita, nirringrazzjak ħafna ta' din id-diskursata tarilna l-ħin, però hemm tant faċċati tiegħek u tant ġeneri illi kellna nkunu telegrafiċi dwar kull wieħed minnhom jekk irnexxinna nagħmluhom kollha, inkopruhom kollha, però napprezza immens li sirna nafuk iktar u nittama illi inwasslu iżjed l-istejjer tiegħek b'kull mezz possibbli. Grazzi wkoll l-semmija tagħna li seguna ta' kull ġimgħa jkollna episodju ġdid ta' dan il-podcast Antenni Suspettużi. Ħalluna l-mistoqsijiet u l-kummenti tagħkom fuq Twitter, Facebook u l-YouTube ta' Penn Malta u biex tissieħbu jew tagħtu donazzjoni ibatulna email fuq pennmalta@gmail.com u nwiġbukom bid-dettalji. Grazzi ħafna, niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.